L-anzjan ta' 97 sena Joseph Borg Bonello ntażel bħala l-anzjan tas-sena minn Care Malta waqt edizzjoni oħra tal-Unur Nazareno Vassallo. Borg Bonello, residenti fid-dar residenzjali Zammit Klepp, intażel għal dan il-premju għal kontributu l-ħajtu kollha f'diversi setturi. U għadu attiv sal-lum tant li huwa l-President tal-Anglo Maltese League, il-Malta Billiards and Snookers Association, u jifforma parti wkoll mill-Kumitat ta' Residenti ta' Zammit Klepp. Biex intażel ir-rebbieħ ta' dan l-unur kien hemm proċess ta' bord ta' għażla immexxi mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi u li jinkludi wkoll il-ġurnalista Ariadne Massa, il-lecturer Holger Saliba u l-esperta tal-istudju dwar l-anzjanità Rosette Farrugia Bonello. Ħidma oħra li wettaq u għadu jwettaq Joseph dik dwar is-saħħa mentali permezz tal-kontribut tiegħu bħala ċermen tal-għaqda ħbieb ta' Mount Carmel. Il-Kumitat tal-għażla nnota din il-ħidma b'mod partikolari. Bl-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi nnota li llum is-suġġett tas-saħħa mentali reġa' tela fil-wiċċ għaliex bħal donnu kulħadd qed jirrealizza li bħalma jimrat il-ġisem jista' wkoll jimrat il-moħħ. Fakkar li għal dan kulħadd huwa suscettibbli u ċertament m'hemmx lok ta' preġudizzi, anzi hemm lok ta' aktar ħidma biex kull min ikun għaddej minn sfidi ta' saħħa mentali jingħata l-għajnuna meħtieġa u l-kura fl-akbar dinjità u kumpassjoni. Matul l-attività ingħata wkoll rikonoxximent lill-avukat Joseph Mikallef għal karriera twila fil-politika u anke fil-qasam legali. Għadu wkoll attiv bħala kittieb tant li f'Diċembru li għadda ppubblika l-ktieb mill-ħażna ta' tifkiriet li hija kollezzjoni ta' artikli tiegħu li kien ippubblika l-ewwel fil-ġurnal Leħen is-Sewwa. Din kienet l-20 sena minn meta beda jingħata dan il-premju fl-1998, 5 snin biss wara li twaqfet Care Malta li din is-sena qed tiċċelebra il-25 anniversarju tagħha.